Li kieku il-Gvern ma intervjenix u sussidja il-prezz tal-ħalib tal-enerġija u tal-fuels fost l-oħrajn u ħalla kollox qarrieħu min ħaddem kien ikollu jerfa' ħafna iktar f'dak li huwa il-kumpens għall-għoli tal-ħajja magħruf aħjar bħala il-kola. Ħabbar dan il-Ministru għall-Finanzi Clyde Caruana fil-Parlament it-tnejn filgħaxija hekk kif spjega li bis-sussidji li qed jagħti il-Gvern daqs li kieku il-kumpens tal-għoli tal-ħajja bħalissa għal min iħaddem huwa ta' madwar 8 euro. Spjega li mingħajr din l-għajnuna min iħaddem kien ikollu iħallas bejn 800 euro u 900 euro aktar fis-sena għal kull ħaddiem jew 17 euro fil-ġimgħa f'kumpens għall-għoli tal-ħajja. Il-Ministru għall-Finanzi spjega kif l-inflazzjoni li għaddejja minna id-dinja kollha qed isseħħ wara d-daqqa tal-pandemija li għadha qed tħalli l-effetti tagħha. Ma dan tingħaqad il-gwerra fil-lvant tal-Ewropa bl-effetti kollha tagħha. Il-Ministru Caruana qal li dawn iż-żewġ sitwazzjonijiet qed iħallu impatt ekonomiku li qed ikompli jiżdied u li qed jolqot lin-nies. Huwa osserva li Malta għandha l-inqas ta' inflazzjoni ta' 6.1% minħabba il-miżuri li qed jieħu l-Gvern. Innota kif il-pajjiżi Baltiċi għandhom żieda ta' iżjed minn 20% fir-rata tal-inflazzjoni tagħhom. Il-Ministru għall-Finanzi saħaq li dak li qed jagħmel il-Gvern Malti juri kemm għandu kredenzjali soċjali. Irid infakkar fi żminijiet oħra meta kien hemm iż-żieda fil-prezz taż-żejt li damet ftit xhur issa kemm inna għaddejjin. Il-kontijiet żdiedu mill-ewwel u ma ttieħdet l-ebda kredenzjal soċjali. Il-Ministru Caruana qal li l-Gvern se jkompli jkun ta' spalla għall-familji u l-ħaddiema. Ivri nibqa' ntenni l-konvinzjoni tiegħi. Dak li qegħdin nagħmlu jrid jibqa' isir. Dan mhuwiex iż-żmien tal-awsterità għall-poplu. Intenni dak li qed illi iva l-Gvern joqgħod bil-għaqal iktar minn qatt qabel dwar kif jonfoq flusu. Il-Ministru Clyde Caruana qal li pajjiżna jista' jilqa' għal dan l-impatt tal-kriżi b'ekonomija b'saħħitha. Dan jista' jseħħ billi n-negozji jibqgħu għaddejjin u l-Gvern jilqa' għal dan l-impatt. Fil-Parlament il-Ministru Clyde Caruana innota kif is-sitwazzjoni barra minn Malta hija waħda differenti. Waqt li beda jaqra diversi titli ta' siti internazzjonali, innota kif barra minn Malta qed isiru il-protesti għax il-gvernijiet tagħhom mhumiex jgħinu biex jilqgħu għal dan il-peace. Intant dwar l-Air Malta, il-Ministru Clyde Caruana qal li l-Gvern għadu għaddej b'diskussjonijiet mal-Kummissjoni Ewropea sabiex il-kumpanija tkompli tissaħħaħ. Qal li x-xahar li għadda għall-ewwel darba f'ħafna snin il-medja tal-okkupanza fuq l-ajruplani tal-Air Malta kienet ta' 94 minn kull 100 siġġu. Huwa qal li dan mistenni jiżdied matul ix-xahar ta' Lulju meta mqabbel ma' 3 snin ilu dan ifisser li kien hemm żieda ta' madwar 20%.